nilqgħu lill-ispettaturi tagħna tal-Lehen Malti illum għandi l-unur li nintroduċi lill-komunità Maltija lis-Sur Keith Azzopardi illi ftit ta' xurilu ħażew x'karigi importanti ħafna fil-jirrepreżenta l-Gvern ta' Malta, l-ewwel kariga ta' ambaxxatur tal-Amerika, fejn hemmhekk ukoll hemm l-ambaxxata Amerikana taħt it-treġija ta' Sur Azzopardi u wkoll bħala High Commissioner tal-Kanada. Welcome, Sur Azzopardi. Nsellimlek, ġo. Merħba. Grazzi. Tista' tgħidilna meta ħadt il-kariga tiegħek ġo Washington meta bdejt u wkoll meta ġew aċċettati l-kredenzjali tiegħek bħala High Commissioner tal-Kanada? Eżattament, ġo. Issa jiluba dwar sena u nofs. Issa lajt illi prezentajt il-kredenzjali tiegħi l-President Amerikan Donald Trump fil-White House u kien propju f'Lulju li għadda illi prezentajt il-kredenzjali tiegħi l-Governor General tal-Kanada. Kienet ċerimonja verament sabiħa. L-ewwel ovvjament ikun hemm ċerimonja li kien seħu formali fejn ikun hemm speċi ta' parata żgħira. Nippreżentaw il-kredenzjali il-Governor General. Mbagħad wara waqt li offrit riċeviment għall-ambaxxatur il-ġodda kellna l-opportunità li nitkellmu mal-Governor General. Kien diskussjoni ħelwa pjuttost formali u mhux formali. Tkellimna ħafna ovvjament dwar l-esperjenza tagħha ta' meta kienet astronaut. Għax ovvjament meta tippreżenta l-kredenzjali ikollok ukoll il-possibilità li tistieda l-familja. Allura t-tifla tiegħi ta' 7 snin l-unika ħaġa li interessa kien propju x'kienet tara fuq l-Space Shuttle. U l-Governor General nista' ngħid li hija persuna verament sempliċi, very approachable. U kienet esperjenza li nibqa' niftakarha. Barra minnek, kifet inti nirrapprezenta żewġ pajjiżi l-hom iż-żgħar. Bbażat Washington DC, però bħalma ta' finti ġo, mill-Lulju s'issa din hija diġà t-tielet darba li żolt il-Kanada. U l-iskop tiegħi li għalkemm għandna Konslu Ġenerali, Dr. Lehen Sherri, bħalma jafu ħafna mill-komunità Maltija li jagħmel xogħol siewi ħafna. U li huwa il-pont ta' referenza għall-komunità Maltija ġewwa l-Kanada huwa d-dover tiegħi li stadajt bħala pajjiż wieħed li nagħtu supporti xulxin u anke saħħa sitra bil-preżenza tiegħi ġewwa l-Kanada. Ġifieri meta jkun possibbli lili se tarawni hawnhekk. Ħafna. Nieħu pjaċir nisma' dan għax b'esperjenza ambaxxaturi ta' qabel pjuttost li ma tantx kellhom ċans li jersu lejha l-Kanada. U nieħu pjaċir li naraw li bħalma attenti għadek il-ħadd ta' żmien diġà tielet darba tiegħek li qiegħed hawnhekk u bħala komunità l-ewwel net unur. U t-tieni net tajjeb għax nżommu dik il-connection kemm mal-uffiċċju tiegħek, mal-ambaxxata tiegħek u kemm bħala l-High Commissioner u wkoll mal-Gvern ta' Malta. Tista' tgħidilna minn fejn inti minn Malta u kif bdejt meta bdejt il-karriera tiegħek fil-ħajja politiċi? L-ewwel qed jiena rabti ta' Malta. U naf li hawn ħafna hawnhekk fil-komunità Maltija tal-Kanada li huwa mir-rabti. Iva. Ftit taġra li tilu kien hawn il-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Joseph Muscat, u kelli l-onur li nakkumpanja f'din iż-żjara u niltaqa' ma' ħafna Maltin. Li ħafna minnhom kienu rabtin. Ġifieri jiena mir-rabat Malta, provjament fuq mill-pjazza ta' San Katalt kif ngħidu aħna, biex ikun preċiżament. Għamilt l-istudju tiegħi ġewwa Malta, l-Università ta' Malta kif ukoll il-Mediterranean Academy for Diplomatic Studies,
imbagħad kelli l-opportunità għal diversi snin naħdem fil-Parlament Ewropew fejn servejt fuq bosta komitati, kont bħala special advisor f'komitati diversi tal-Ukraina, Moldova, fuq difiża, sikurezza, foreign affairs, eccetera, eccetera, perjodu ta' distatejt 10 snin, li huwa perjodu pjuttost twil. Sakemm imbagħad ġejt mitlob sabiex inservi l-pajjiż. Kienet opportunità li ma stajx ngħid le, hija ta' onur personali, però wieħed irid jiftakar li aħna veru x-xortjati bħala Malti. Il-pajjiż tagħna ħafna u jtina ħafna. Sew jekkux edukazzjoni b'xejn, saħħa b'xejn, benefiċċji. Allura ħassejt onestament, ġew ngħidlek, dejjem ħassejt jew xtaqt li kollu l-opportunità illi nagħti xi ħaġa lura lill-pajjiż. Ġejt mitlub sabiex inservi bħala ambaxxatur ta' Malta ġewwa l-Awstrija fil-Belt Sabiħa ta' Vienna fejn qattajt 5 snin. Hemmhekk kont mhux biss responsabbli mill-affarijiet bilaterali, però anke kont insegwi l-OSCE u l-Aġenziji tal-United Nations li huwa bbażati f'Vienna. U mbagħad wara 5 snin ġejt mitlub sabiex niġi immur l-Amerika u mill-Amerika wkoll inkun akkreditat għal-Kanada. Għal-Kanada u barra minn hekk għandi il-Bahamas. Ukoll. Forsa vjeffil. Fil-ambaxxata tiegħek ġewwa Washington, x'domandi u x-xogħol ikollok li għandu x'aqsam mal-Kanada? Tista' tispjegħanna xi affarijietek? Kanada, l-ewwel nett kif jgħidu bl-Ingliż, there's never a dull day. Nista' nofsu. Washington DC, ġieri ma nistax ngħidlek il-ġurnata hija bħal l-oħra. Eku. Assolutament. Ovvjament ikollna ħafna xogħol konsolari. Id-diaspora, il-numru ta' Maltin li jgħixu fl-Amerika huwa kbir ukoll. L-unika konsolat li għandna huwa dak fin-New York u f'Washington DC. Allura ta' kuljum ikollna ħafna xogħol konsolari. Barra minn hekk ikollna ħafna laqgħat f'dak li jidħlu issues bilaterali kemm mal-State Department, kif ukoll mad-departments l-oħra tista' tgħid. U nagħmlu wkoll ħafna events sew kulturali, soċjali, you name it. Kemm mal-Amerika u speċjalment ukoll mal-Kanada, u din hija waħda mir-raġuni għalfejn hija taw bħalissa, hija meħabba l-fatt li dawn l-aħħar snin ir-relazzjoni bejn Malta u l-Kanada, mod partikolari fil-qasam kummerċjali, kien hemm żvilupp iżbieħ. Qed naraw ħafna investiment sostenibbli sostanzjali mill-Kanada. Bil-qasam tal-medical cannabis, però mhux biss. Nemmnu li hemm opportunitajiet ħafna iktar. U għal daqstant qed niffukaw ukoll fuq is-suq Kanadiż iktar qatt qabel. Għal daqstant dik hija waħda mir-raġunijiet ukoll li jiena li huwa parti minn xogħli u mid-dover tiegħi li nippromovu l-aġenda kummerċjali u l-opportunitajiet li nistgħu ifissru xogħol u ġejt għal Malta. So, il-xewqa tagħna bħala komunità Maltija Kanadiża dejjem kienet li hawnhekk ġol Kanada ikollna ambaxxata wkoll. Naf li din mhux deċiżjoni tiegħek, però taħseb li l-qudiem dan jista' jseħħ? Jiena ovvjament kif qed tajjeb inti din mhux deċiżjoni tiegħi, però li naf żgur li kien hemm diskussjonijiet, għad hemm diskussjonijiet u l-idea li jkun hawn High Commission ġewwa Ottawa hija xi ħaġa li qiegħda fuq il-mejda.
meta jew jekk u x'ħassir, ovvjament ma nistax wieġbek għax ma nafx. Għaldaqstant, però tajjeb bħalma ta' fitti li għandna l-Konsola Ġenerali. Iva. U konsola ġenerali għavolja mhux high commission, però naħseb l-iskop u x-xogħol li jsir mill-konsolat tista' tikkomparah ma' dak li jsir ġewwa ambaxxata jew ġewwa high commission. Jiġifieri hawnhekk nieħu l-opportunità biex ukoll nirringrazzja s-sur Rej Sherri li naf li ma jkunx bil-qiegħda jgħidu fuq żaqqu. Iżda jkun busy mhux biss fuq xogħol konsolari, però anke fuq impenji oħra li kollu minn żmien għal ieħor. Nista' ngħidlek li bħala ambaxxata bbażat Washington DC għandna relazzjoni u kooperazzjoni tajba ħafna mal-konsolat, ma narax għal xi xle. U fl-aħħar mill-aħħar l-iskop kemm tal-ambaxxata u kif ukoll tal-konsolat u li nservu l-kumlu ta' servizz għall-komunità Maltin u sabiex niffaċilita u nippromovu dak kollu li hu Malti u li għamilna Malti. Ekku, ekku. Jiena nirringrazzja ħafna, Sur Azzopardi, kemm lilek u kemm l-Konslu ġdid tagħna, Dr. Sherri, għax komunità qed tiġi maqluha u maqgħuda tajjeb ħafna. U nirringrazzjak li tilmiġġa tiegħek hawnhekk fostna, f'isem sħabi tal-Lehen Malti u f'isem il-Komunità Maltija u nixtieqlek kull suċċess. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Grazie, grazie, grazie.